importanti. U għandna nitolbu biex kultant hekk kemm sabiħa f'ċerti ħajjiet ta' destin naraw kif il-mulejja jażel mod speċifiku direttament hu id-direttur spiritwali ta' ċerti persuni bħalissa jiġuni f'moħħi żewġ każijiet. Santa Maria Margherita Lacock meta dik li kien dirilla Ġesu u tkella rivelazzjoni tal-qatl Ġesu. Kella lil Claude de la Colomber, patri Ġeżwita, li eventwalment il-Knisja anke kanonizzatu sar qaddis. U Claude de la Colomber qasam l-istess missjoni bħala direttur spirituali ta' din is-sor qaddisa li qassam li xeret id-devozzjoni tal-qalb ta' Ġesu. L-istess ħaġa ġrat ukoll fil-każ ta' Santa Faustina Kowalska li l-mulej kien għażli l-indikala żewġ diretturi spirituali mod partikolari wieħed minnhom Fader Sopoċko illi anka mexa fi triq tal-Bussija dal-aħħar kont qed naqra x'imkien illi fil-fatti il-kawża tal-beatifikazzjoni tiegħu mixja sewwa il qudiem ukoll. Ġifieri naraw anke dawn il-qaddisini li għamel tant wieġbar bihom provdilhom diretturi spirituali illi iggwidawhom f'din il-ħajja tagħhom ma' Alla. Hekk wara rajna ftit allura xi ftit kwalitajiet li għandna nfittxu fid-direttur spirituali tagħna. Ejjew naraw daqsxejn x'jiġri meta inti tgħid ħammur għad-direzzjoni spirituali. L-ewwel ħaġa importanti fid-direzzjoni spirituali ġifieri f'dak il-mument li inti tintaqa' ma' min imexxik rid ikun hemm ħafna element ta' smieħ. Int ma tistax tmur għand xi ħadd u dan dejjem lest bir-risposti minn qabel ma inti titkellem, imma tkun kapaċi persuna li jisimek u dak ifisser li inti tkun persuna li tikkomunika. Taqsam ma' direttur spirituali tiegħek fuq xiex mhux ħadd titkellem jekk inħarqetlek il-borma, jekk lek il-ġik ħażin u kellek storja mar-raġel mhix tant materja ta' direzzjoni spirituali, imma x'inhi l-esperjenza tiegħek ta' Alla li inti qed tagħmel. X'taraf x'taħseb dak li l-mulej qed jgħidlek fiċ-ċirkustanzi tal-ħajja tiegħek. Allura inti fuq x'jista' titkellem huwa importanti dina u titmur preparat meta ħatmur għad-direzzjoni spirituali. Tmur preparat fuq x'jista' titkellem u jekk għandek ħafna fuq x'jista' titkellem, għażel ma tistax titkellem fuq kollox. Għażel punt 2 li tista' titkellem sew fuqhom u titkellem dan il-mod. Sissa inti fit-talb tiegħek fiċ-ċirkustanzi tiegħek. X'taħseb għall-inqas int li Ġesu lilek qiegħed jgħidlek fiċ-ċirkustanza tiegħek. Ħalli min imexxik mbagħad ikun jista' jgħinek taraf jekk dak li inti qed tesperjenza u x'ġej minn Alla u x'ġej minnek innifsek bħala bniedem għax ċerti affarijiet jistgħu jiġu minnha u ma tkunx il-ħilma tal-Alla. Jew ukoll hija xi ħaġa tax-Xitan. Li Xitan ukoll jista' jimita affarijiet li Alla jkun qed jagħmel fil-ħajja tagħna. Allura kollna bżonn hekk dil-persuna li bl-erf u bl-aqal tgħinna ndistingu bej dak li ġej minn Alla, bej dak li ġej mill-bniedem u dak li ġej mill-ħidma tax-Xitan. Però dak ifisser li aħna rridu naqsmu l-esperjenzi tagħna, nitkellmu dwarhom wara li nkunu tlabna dwarhom mod personali u l-persuna l-oħra trid tismana. Ħaġa oħra li tiġri jekk fid-direzzjoni spirituali hija li bil-mod il-mod aħna tibda tiċċara wkoll l-immaġni tagħna ta' Alla. Għaliex meta tibda tagħmel mixja vera ta' fidi, tibda tiskopri il-wiġġ veru ta' Alla li huwa l-wiġġ veru li nsibu li Ġesu rinna fil-Bibbja. Imma dan sabiex iseħħek għandek bżonn id-direttur spirituali se jgħinek sabiex inti trabbi l-immaġni vera, mhux l-immaġni li jaħsebu, imma l-immaġni vera ta' Alla kif murija lilna fil-kelma tiegħu. Però din l-immaġni ta' Alla eżisti tant hija rikka fil-Bibbja illi aħna ma niskopruwiex kollha kemm hi. Il-mulej juri lilu nnifsu ta' diversi forum u aspetti fil-ħajja tagħna. U d-direttur se jgħinek f'dak iċ-ċirkostanzi partikolari li jien tgħaddej minnhom, jgħinek bliema mod se tħares lejn Alla f'dawk iċ-ċirkostanzi. Pereżempju, jiġi mumenti fejn aħna għandna bżonn inħarsu lejn Alla bħala missier. Xi kultant għandna bżonn inħarsu lejn Alla bħala om, dak li lili qed iġorni fih, il-missier li jipproteġini. Xi kultant l-immaġni ta' raj dwar Alla tista' tgħinha dak li lili qed tifittixni. Xi kultant l-immaġni ta' Ġesu ħad tkun dak li qed lili qed jgħallimni huwa r-Rabbi tiegħi. Xi kultant l-immaġni ta' Ġesu tkun dak li jiena nħobb b'qalbi kollha u l-maħbub tiegħi. Għax ħajja spiritwali tagħna għandha l-istaġuni tagħha. U skont l-istaġun aħna xi kultant hemm bżonn niskopru wiġġ differenti ta' Ġesu u aħna nistgħu neħlu
nistgħu noffru reżistenza meta l-mulej jibda jurina aspetti ġodda dwaru, ma din hija bħal kull relazzjoni iktar ma tidħol fil-profondità ma xi ħadd iktar tiskopri affarijiet ġodda dwaru. U jekk inti tirreżisti milli tiskopri dawn l-affarijiet ġodda, allura tista' teħel fil-mixja spiritwali tiegħek. Għaldaqstant ikollok bżonn min ħajjinek biex ma teħilx. Trittur ikollu xi kultant dak ir-rwol fil-ħajja tiegħek. Jekk pereżempju inti għaddejt minn mument fejk tant ħassejt l-imħabba ta' Ġesu li fih stajt tara tas-sew dak li jħobbok, imma mbagħad xi kultant tħoss il-Ġesu jinħeba. U jekk tibqa' dejjem tħares allura fuq dik l-immaġni tiegħu jista' jkun li titħawwad. Forsi għandek bżonn tibda tħares lejn isma'. Is-salmista jgħidilna mqar jekk nimxi fuq mudla ma nibżax mill-sara x'inti miegħi. Mela bżonn issa l-mod kif inħares lejn Ġesu f'ħajti f'dan il-mument ta' ħajja spiritwali tiegħi, dak li qiegħed miegħi anke kien ma nħossux, mhux neċessarjament dak li qed ninnamra miegħu li għandi din l-esperjenza qawwija tiegħu f'dan il-mument. Le, xi ħadd li huwa siket, xi ħadd li qed hemm u din nsibuha wkoll fil-kelma tal-Alla. U allura id-direttur itinek biex tara din l-immaġni tal-mulej meta inti tkun għaddej minn ċirkustanzi differenti fir-relazzjoni tiegħek mal-Alla. Id-direzzjoni spiritwali tgħinna sabiex aħna niċċaraw ftit aktar l-esperjenzi li aħna ngħaddu minnu. Jiġifieri l-esperjenza li inti tkun għaddej minna kollok bżonn tara tifhimha inti stess anke miegħek innifsek. Għax drabi aħna ngħaddu minn esperjenzi ma nifhmux għaliex inkunu għaddejna minnhom. Ma nifhmux dak li eżattament aħna mhix ikunu għaddejjin. Konna bżonn xi ħadd li jgħinna nifhmu dak li nkunu għaddejjin minnu. Id-direzzjoni spiritwali tina wkoll sabiex aħna nsaħħu u nibnu u nażlu valuri veri, mhux speċjali bħala nsara li nażlu valuri insara li nibnu l-ħajja tagħna fuqhom. Id-direzzjoni spiritwali tservi wkoll sabiex lilna hekk tagħtina ċerta affermazzjoni fis-sens bħalma hekk xi ħadd jgħidlek tajjeb, mixi tajjeb, ibqa' mixi hekk, tak dik id-direzzjoni, tak dak il-kuraġġ. Ikonna bżonna. Għaliex xi kultant meta tiġi biex tiġi ħajja nisranija mhux kull faċli biex kulħadd jifhmek u mhux kulħadd jista' jifhem l-esperjenzi tiegħek u laqqas tista' toqgħod taqsam l-esperjenzi tiegħek ma' ħafna nies drabi. Ma jkollok bżonn xi ħadd li qed jifhmek u qed jigwidak u f'ċerti momenti jagħmellek il-kuraġġ. Id-direzzjoni spiritwali importanti li ma tiġ tibża li tgħaddi minn challenge. Direttur spiritwali li qatt ma jiċċellinġja nies li jmorru għandu ma tantx qed jagħti servizz tajjeb inmur għandu. U ma rridux nibżaw meta morru għad-direzzjoni spiritwali illi id-direttur tagħna se jiċċellinġjana, jiskomodana, ma jistax jħalli kif int. Irid jgħinek dejjem tagħmel dak il-pass il qudiem. Ovvjament iċ-challenge mhux ġej mid-direttur. Iċ-challenge ġej minn Alla. Id-direttura li jgħinek jaraf Alla fejn tiċċellinġelek ħajtek u lilek jimbuttak f'dak iċ-challenge. Jgħinek tieħdu. Mhux joffrilek challenge ieħor, imma dak li l-mulej qiegħed joffrilek f'dik il-fażi tal-ħajja tiegħek. Mhux li jnaqqaslek iċ-challenge, mhux li jnaqqaslek it-tensjoni, mhux li jsolvilek l-affarijiet, ma jgħinek tintelaq fil-kurrent tal-ispirtu li l-mulej ikun qed jonfoħ. Direttur spiritwali se jgħinek sabiex tagħmel discerniment għaqli, discerniment darba konna minna program fuqu li narfu eżattament dak li ġej mill-mulej u dak li mhux ġej minn Ġesu fil-ħajja tagħna. Tiftakru darba kont spjegajtilkom id-differenza bejn dak li hu tajjeb u dak li qaddis. Hawnhekk ħafna drabi konna bżonn ħafna ta' direzzjoni spiritwali. Pereżempju jiena x'nagħmel niżżewweġ jew nsir patri u soru. Jiena x'nagħmel? Nitlaq mix-xogħol u mmur nagħmel sena l-missjoni? Jekk ġitni l-opportunità, jew bżonn naħdem aktar għall-familja. Meta jkunu żewġ affarijiet li huma tajbin, diffiċli ħafna biex tażel. Iktar faċli tażel bejn tajb u l-ħażin, imma diffiċli ħafna tażel bejn ħaġa tajba u oħra tajba. Aħna rridu nażlu fil-fatt bejnu tajjeb u bejnu qaddis. It-tajjeb huwa dak li tajjeb. Il-qaddis huwa t-tajjeb li Alla jrid minni. It-tajjeb li Alla jrid minni, dak hu qaddis għalija, ma jfissirx li qaddis għalik, għax mhux it-tajjeb li Alla jitlob minnek. Jekk minn il-mulej jrid li nsir patri, dik hija qdusija għalija. Jekk minnek irid li tiżżewweġ dik id-qdusija għalik. Tajjeb, imma irridu narfu dak li l-mulej jkun qed jitlob minna. Hekk id-direttur spiritwali jgħinek ukoll sabiex inti tintegra taqqat ħafna affarijiet li jkun għaddejjin f'ħajtek u tjagħmlu sens minnhom. Għax ħafna drabi l-ħajja tagħna hija sparpaljata bejn dik li d-dinja tax-xogħol, bejn dik li d-dinja tal-istudju, bejn dik id-dinja tad-divertiment, bejn dik li d-dinja tal-familja, bejn dik id-dinja tal-għaqda tal-parroċċja, tal-moviment li int fih.
ma jgħinek sabiex dan kollu.